Il-qatt f'pajjiżna f'Ġunju li għadda baqa' bir-rekord storiku ta' taħt l-1000 persuna hekk kif reġa' naqas meta mqabbel kemm max-xahar ta' qabel kif ukoll mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wara li fix-xahar ta' Ġunju 2022 kien hemm 954 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Meta wieħed iqabbel din ir-rata ta' Ġunju ta' din is-sena mal-istess xahar tas-sena li għaddiet, ir-rata tal-qatt niżlet b'757 ruħ. Fil-fatt f'Ġunju tal-2021 kien hemm 1711 persuna jirreġistraw. Anke fix-xhur ta' April u Mejju li għaddew, in-numru ta' nies li kienu qed jirreġistraw kien ta' taħt l-1000 persuna. Skont dawn iċ-ċifri tal-NSO, fi żmien sena il-qatt niżel f'kull kategorija ta' età, iżda l-aktar li naqas kien fil-kategorija ta' dawk li għandhom 45 sena jew aktar. Fi żmien sena, f'din il-kategorija ta' età, il-qatt niżel bi 352 persuna. Intant minn statistika tal-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ħareġ li pajjiżna għandu it-tielet l-inqas rata ta' qatt fiż-żona tal-Ewro kollha kemm hija. Skont din l-istatistika, huma biss ir-Repubblika Ċeka u l-Ġermanja li għandhom rata inqas minn dik ta' pajjiżna. Il-medja tar-rata tal-qatt fiż-żona tal-Ewro hija iżjed mid-doppju tar-rata ta' pajjiżna. Dawn iċ-ċifri ħarġu wara diversi rapporti internazzjonali pożittivi dwar Malta li qed ibassru li din is-sena pajjiżna ikompli jnaqqas ir-rata tal-qatt. Din hija xi ħaġa li pajjiżna kompla jagħmel matul l-aħħar sentejn minkejja d-daqqa tal-pandemija, l-isfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa u żieda fil-popolazzjoni. Dwar dan il-ġimgħa li għaddiet, il-Prim Ministru Robert Abela innota li r-rata tal-qatt f'pajjiżna hija 10 darbiet inqas minn dik ta' Jannar tal-2020 meta ħadd tmum ta' pajjiżna bħala Prim Ministru.